Twaqfet aġenzija sabiex tirregola aħjar is-sistema tal-gwardjani lokali. B'hekk tibda tidħol fis-seħħ ir-riforma tal-wardens li kien wieħed dan il-gvern. Dettalji dwar dan ingħataw waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru Owen Bonnici u mis-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Stefan Buontempo. Il-Ministru Bonnici spjega li x-xogħol ta' din l-aġenzija immexxija mill-eks aġent kummissarju tal-Pulizija Ray Zammit se jitqassam fuq żewġ fażijiet. L-ewwel l-aġenzija se tikkollabora m'entitajiet li jieħdu ħsieb il-gwardjani lokali fosthom dawk il-unions li jirrappreżentawhom, kif ukoll se tiddiskuti ma' reġuni lokali rigward kif se jitqasmu l-fondi mill-ċitazzjonijiet. Fit-tieni fażi din l-aġenzija se tieħu rwol ta' regolatur veru propju tagħha, b'dan kollu jsir sa mhux aktar tard mill-aħħar ta' din is-sena. Hawnhekk il-Ministru spjega li grazzi għal din ir-riforma ma jibqgħux ingħataw ċitazzjonijiet b'mod eċċessiv u bla ħtieġa. Dan kollu wara li l-Gvern mexxa konsultazzjoni pubblika bl-intenzjoni tinħoloq sistema aktar ġusta u trasparenti. L-għan aħħari se jkun servizz aħjar. Servizz aħjar billi jkollna wardens iktar edukati, jkollna wardens iktar imħarġa u joperaw b'mod illi innaqsu kemm jista' jkun l-eċċessi li nisimgħu li sfortunatament ġieli jkun hemm minn żmien għal żmien li waslu biex is-sistema flok tintlaqa b'mod pożittiv mingħand in-nies tintlaqa b'mod negattiv. Il-Ministru Bonnici fisser din ir-riforma bħala waħda bla skossi. Bla skossi biex ma jkunniex sitwazzjonijiet fejn flok immorru għal qudiem immorru lura, però spedita li xi nies iridu din ir-riforma llum qabel għada. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Buontempo fisser li l-gwardjani lokali huma għodda kruċjali għal ħarsin ta' lokalitajiet u hemm lok fejn dawn jitjiebu. Qal jekk li r-rwol tagħhom ikun imħaddem tajjeb ikun pass pożittiv il qudiem biex jagħtu servizz professjonali u jibdew jużaw il-poteri tagħhom aħjar.